Iżjed minn nofs l-istabbilimenti li huma reġistrati bħala ristoranti jew snack bars u li tħallew jiftħu l-bibin tagħhom minn nhar il-ġimgħa illi għadda, issa kisbu ċ-ċertifikazzjoni mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li jistgħu joperaw skont il-protokolli illi nediet l-istess awtorità. Il-Kap Eżekuttiv Johan Buttigieg qal li s'issa nataw ma' 600 ċertifikazzjoni illi titwaħħal mal-bieb biex turi illi l-istabbiliment huwa wieħed sikur. Qisu qed naraw żieda ta' qisu 100 kuljum bħala ammont ta' ristoranti li jitlu fil-ġismu. Iktar ma jgħaddi ħin iktar qed naraw li iktar qed jiġu compliant il-ristoranti. Sfidi dejjem ikun hemm, ġifieri ovvjament anka ċertu protokolli għalihom stess hija sfida isma' ċertu ammont ta' indafa li kien hemm bżonn issa mhux biss fiċ-Ċina ma anka barra. Saħaq li fl-ewwel jiem il-konkurrenza tal-istabbilimenti kienet waħda tajba ħafna. Ir-ristoranti qed jikkoperaw b'mod eċċezzjonali magħna. Dan huwa proċess ukoll ta' edukazzjoni għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-protokolli qegħdin hemm imma l-iktar ħaġa importanti li huma jridu jaħdmu skont dawn il-protokolli u qegħdin ngħinuhom kemm jista' jkun jifhmu anke x'wieħed għandu jagħmel. Mistoqsi dwar il-prospetti għal dan is-sajf, il-Kap Eżekuttiv qed iħares lejn sajf pożittiv ħafna fiċ-ċirkostanzi straordinarji illi ninsabu fihom bħalissa. ċertu settur tal-farmhouses u anke s-salukandi bdejna nħossu l-ewwel sinjali pożittivi ħafna. Ġifieri nassigurak li ħajkun hemm turiżmu internu u naħseb li anke qawwi ħajkun. Intant fil-Gżira Wċija sentiment simili beda jkun espress kif fl-ewwel tmiem il-ġimgħa mill-ftuħ mill-ġdid ta' ristoranti, dawn bdew jilqgħu ammont sostanzjali ta' nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.